Mela, kifad nilkom qabel dik il-waqfa qasira għal-pubbliċità, maħna bi pjaċir fil-fatt nilqa lil-Mojra Attart, li kifad tilkom hija wkoll assistent direttur fil-Dipartiment tal-Reġistrazzjoni Ċivili, jekk ma nisbaljax il-vera. U propju aħna stidnikaw hawnhekk biex tkellimna ftit dwar qed nisimgħu ħafna dwar EID. Eżattament x'inhi hija EID? Mela, bażikament l-EID hija ċ-ċavetta li biha inti tista' taċċessa li services tal-gvern, li government, dak li ngħidu l government. Hija mezz sikur ta' autentikazzjoni u verifikazzjoni li biha inti għandek serħan tal-moħħ li taf li dawk it-tranzazzjonijiet li inti qed tagħmel tas-servizzi li joffri il-public service huma siguri. Ġifieri isha jibnaf pin number tiegħi jkun marbut miegħi biex jekk irid nutilizza dawk is-servizzi irid nuża bil-fors dak il-pin number. Ekku, llum kulħadd imdorri bil-banking pereżempju, kulħadd għandu il-password u l-pin number, ġifieri daw affarijiet li mdorrijin issa bihom. L-EID hemm żewġ tipi ta' EID. Għandek l-EID li toħroġ fuq l-individwu personali. Sewwa. Ġifieri qed nagħtu identifikazzjoni virtuali lill-persuna u mbagħad għandek l-EID li aħna noħorġu għall-organizzazzjoni tal-kumpaniji. Ok. Ħanitkellmu ftit dwar dik personali toħroġ lill-individwi. L-EID hija b'xejn minn inti tiġi tapplika għaliha. Fejn iridu niġu biex hija biex. Eżatt, aħna bħalissa ninsabu Evans Building, titħol minħata ta' Triq Merkanti l-ewwel sular. Fejn imorru nagħmlu l-ID card fuq minnaħa l-oħra fil-bib tal-ġemp minn Merchant Street. Hemmhekk hemm miġburin ħafna dipartimenti u uffiċini u fosthom hemm l-uffiċċju tal-EID tar-reġistrazzjoni. Hemmhekk inti tiġi fl-uffiċċju tapplika noħdulek ritratt biometriku. Sewwa. Niċċekkjaw il-verifikazzjoni tagħna li jkun hemm bżonn biex aħna nikkonfermaw l-identità ta' dak li jkun fosthom l-indirizz. U mbagħad minn hemmhekk jibda il-proċess fejn inti tista' tattiva l-account tiegħek. Imma da timla xi formola ġifieri? Timla formola. Tifferma xi dikjarazzjoni? Tifferma dikjarazzjoni ovvjament fejn inti qed intrabat kif ħad tuża l-EID għal xiex ħad tuża, ovvjament, u aħna minnaħa tagħna qed niddikjaraw is-servizz tagħna x'inhu, x'inhuma l-obbligazzjonijiet tal-klient u l-obbligazzjonijiet tagħna. U tikkonfermaw lu derenden jew irid jgħaddi xi żmien? Mela, il-proċess ma jieħux iktar minn 48 hours, jiġifieri inti ġejt illum u wara 48 hours tista' tattiva l-account tiegħek. Jieħu 48 hours għax issa kif ispjega għax hemm proċess ta' verifikazzjoni. Minnaħa tagħna isiru diversi checks li qed niżguraw li dik il-persuna hi dik li tajdinna li hi. U titina wkoll ċertu dettalji u għans li aħna nkunu soddisfatti b'dak li tatna aħna mmexxu l-applikazzjoni u toħroġ password li tirċevja, l-applikant jirċevja through l-email tiegħu. Okay. Malli joħroġ il-password, aħna wkoll toħroġ is-sistema toħroġ il-pin number. Il-pin number tirċevjih bil-posta. Okay. Okay? Mela dak huwa mezz ieħor ta' verifikazzjoni ieħor. Once li inti għandek il-pin number u l-password, tista' tibda u tattiva l-account. Minn hemmhekk tabbona għas-servizzi tal-gvern li services li inti tixtieq. U dawk xejn? Dawn huma kollha b'xejn. Xejn. Huwa prinċipju ġifieri bażiku li kollox huwa b'xejn. Minn hemmhekk, once li tidħol fil-portal mygov.mt, inti tista' spraw tabbona għal kull servizz li trid u timmaniġja l-account tiegħek. Tista' turina forsi xi ftit? Mela jiena qiegħda loggjata hawnhekk u hawnhekk qed naraw is-servizzi li jiena qiegħda abbonata għalihom. Mela nista' nibgħat ċertifikati ta' twelid, ta' żwieġ, nista' nidħol fli social services, pereżempju huwa servizz ieħor nkun naf jien il-bolol kemm ħallast bolla, l-employment history tiegħi, ġifieri hemm servizzi differenti. Ġifieri pereżempju nagħtu mod ħafna drabi nintaqa' ma' nies jien pereżempju minn daw li jkunu qed jaħsbu biex jirtiraw mix-xogħol. U jgħidu lek li ma jmurx issa l-pensjoni, ma naħodix full u jkun iridu jiċċekjaw jekk għandhom x'bolu għed. Ġifieri b'dis sistema. Mis servizzi huwa dak. Li ID, kif qed ngħidu, hija ċavetta biex inti tidħol f'dawn is-servizzi.
Barra li ID kif għadna tal-individwu, għan itkallmu wkoll issax biex nifukaw għal-sujġett tagħna llum. Dik li ID għall-organizzazzjonijiet għall-kumpaniji. Mela. Issa meta tgħid li organizzazzjonijiet għandha xi definizzjoni, jiġifieri dawn iridu jkunu kumpaniji kummerċjali jew jistgħu jkunu organizzazzjonijiet naf non governattivi pereżempju jew volontarji. Mela, bħalissa aħna qegħdin niffukaw fuq l-organizzazzjonijiet kummerċjali. Mela, dawk l-organizzazzjonijiet huma reġistrati mal-MFSA. Okej. Alright, mela dak huwa wieħed mir-requirements li aħna nitolbu parti mill-verifika tagħna. Għalfej tista tabbona u jkollok EID għall-organizzazzjoni tiegħek. Is-servizzi tal-IGAV issa qegħdin jiżviluppaw ġmielhom u hemm ħafna servizzi li huma affukati għan-negozju, jiġifieri servizzi tal-Dipartiment tat-Taxxa, tal-VAT, daw dejjem biex nagħmlu ħajja iktar faċli lil kulħadd. Mela, fejn jidħlu organizzazzjonijiet? Xi trid organizzazzjoni biex tapplika għall-EID? Ma kif qed ngħidu trid tkun reġistrata mal-MFSA. Sewwa. Hemm ċertu dokumenti li aħna nitolbu jekk nidħlu fl-FAQs tal-portal tagħna. Hemmhekk insibu frequently asked questions u fil-links iktar kemm ma tinżel ukoll informazzjoni għax għandha bżonn organizzazzjoni biex tapplika. Jiddawnlowdjaw id-dokumenti li hemm bżonn. Sewwa. Iġibuhomna jew jibatuhomna bil-posta, anke bil-posta jistgħu jibatuhomna, jappuntaw dak li aħna ngħidulu organization manager, mela dan se jkun appuntat mill-kumpanija biex jimmaneġja l-account tal-kumpanija għal dak is-servizz partikolari. Okej. All right. Kull kumpanija se tappunta għal xi ħadd li jkun iffukat biex ngħidlek għal dan ix-xogħol. L-organization manager irid ikun ovvjament għandu li ID personali tiegħu mbagħad ħalli jkun jista' jaċċessa dak is-servizz. Minn hemmhekk il-kumpanija tista'. Ġifieri il-kumpanija tista' tapplika bil-mod normali ġifieri tiġi 11 buildings u biex japplika. Hemm għalfej? M'hemmx għalfej, id-dokumentazzjoni hija kollha online. Kollha available. Iva, available u jistgħu jibatu lilna bil-posta. Bil-posta. Fejn titħol kumpanija. Ġifieri jekk titolbu jinnaf ma nafx jekk titolbu biex ta' ġifieri il-Memorandum and Articles of Association pereżempju. Inniżlu aħna minn ħadd hija parti mill-verifikazzjoni li nagħmlu aħna. Ovvjament, id-dokumentazzjoni titlob ukoll għall-firem tad-diretturi, tas-segretarju tal-kumpanija, u mbagħad hemmhekk aħna we counter check u nagħmlu iċ-checks tagħna. Fejn jidħlu EID tal-kumpaniji, aħna marbutin b'ħames tim biex nipproċessaw u noħorġu l-EID. Għaliex hemm proċess itwal ta' verifikazzjoni ovvjament. Ħan interrompik ftit, Mojra, imma qed tgħidilna da kollu jidher li hija sistema effiċjenti ħafna. Però x'inhu l-benefiċċju? Ġifieri jiena għandi kumpanija żgħira, jiena għalfejn għandi niddeċiedi illi nidħol fil-EID. Mela, l-EID inti ġejt għamilt l-EID tiegħek personali, għamilta darba u tal-darba l-belt. Pereżempju, ġej darba l-belt, għamilt tiegħek. Biex tagħmel tal-kumpanija kif għatlek imlejt il-karti u bagħthomna bil-posta. Mexxejna kollox aħna minnaħa tagħna. Laqas għandek għalfej tidħol. Għandek bżonn servizz mingħand il-gvern, trid tagħmel return tat-taxxa tal-VAT. M'għandekx għalfej tiċċaqla, m'għandekx għalfej tmur imkien, tagħmel kollox mill-kumdità tal-uffiċċju jew id-dar fiex intrid, m'intix marbut b'xejn u għandek kollox at your own. Fil-kumdità tiegħek għandek kollox. L-importanti hi li ID li inti tkun sikur li t-tranzazzjonijiet li qed tagħmel huma safe u taf x'inhu jsir. Ġifieri hemmhekk għandek il-garanzija. Meta tidħol jiġifieri, pereżempju ikun hemm xi jinnaf emendi tal-liġijiet jew xi regolamenti ġodda. Il-min jidħol intom il-klient tinfurmaw iżommu updated meta tidħol f'din is-sistema? Min-naħa tagħna tal-EID aħna nżommu l-klient informat dwar jekk inbidlu xi terms and conditions fuq l-EID. Minn once li inti logjajt u tħalt f'servizz tal-gvern, ħajdaħlek fil-portil tad-dipartiment u hemmhekk għandek l-informazzjoni kollha l-issib. Aħna niffukaw iktar fuq dik iċ-ċavetta. Ekko. Alright, fuq is-sigurtà taċ-ċavetta. Issa ċertu servizzi jirrikjedu wkoll li inti jkollok ċertifikat diġitali.
Sawa. Mela mal-ID, inti mbagħad tapplika mal-ID stess minn fuq il-portal, tapplika għal digital certificate. Dan biex ikollok livelli ieħor ta' sikurtà, perżemp fejn jitlu tranzazzjonijiet finanzjarji. Hemmhekk jitlu jidħol id-digital certificate. U x'ikun ifisser dan id-digital certificate? Huwa s-signature tiegħek okay. Digitali fis-sistema. Fis-sistema. Ma speċi għandek iktar innaf serħan il-mof forsi. Eħe, għaliex jekk li servis huwa qabża oħra minn biex napplika għall-ċertifikat. Kemm napplikajt għall-ċertifikat, imma fejn jitlu tranzazzjonijiet kif qed ngħidu finanzjari fejn taxxa VAT għandek bżonn livell ieħor ta' sigurtà. Tajjeb ħafna, Mojra, tajtna kolazzjon tajjeb nista' ngħid, jiġifieri għall-ewwel darba nittama li iktar il-qudiem ikolna l-opportunità illi naturalment nittaqa jekk mhux miegħek imma ma' uffiċjali oħra li huma responsabbli minn diversi dipartimenti illi insibu fli services u x'vera. Però kienet informazzjoni utli ħafna għaliex forsi naħseb jiena għandi l-impressjoni li m'hawnx awareness biżejjed fuq di li ID. Ġifieri aħna nafu kemm hemm xejn għall-quddiem fit-teknoloġija, ma mbagħad meta niġu biex nużaw forsi anke għax ma nżommux ruħna ġurnati aħna mhux għax m'hemmx biżejjed. Però tajjeb illi konna nisbħalek illi tfehmu lill-klijenti, tfehmu lit-telespettaturi fil-Kastana biex kemm jista' jkun nagħmlu użu proprju minn dawn is-servizzi. Ekko, fil-ħajja tal-lum kulħadd jipprova jsib il-ħin u jekk inti għandek iċ-ċavetta f'idejk, mbagħad il-komplement huwa faċli. Huwa faċli. Grazzi ħafna Mojra, kif għamilna l-ġimgħa l-oħra bdejna nagħtu dettalji dwar kif in-negozju jista' jibni il-website tiegħu, naħseb tajjeb illi inkomplu nistudjaw ftit iktar il-tarġiet jew inkella il-fażijiet li rridu għandu minnhom biex nibnu il-website tagħna naturalment mal-espert tagħna Rea Bela. Għalhekk ibqgħu miegħu ħa nitkellmu daqsxejn mar dwar dan is-suġġett ukoll. Nistgħu ngħidu li l-ġimgħa l-oħra qajjimna interess kbir dwar mod kif nagħmlu website u ħafna kienu dawk li għandhom interess kbir biex proprju isegwu dan il-programm u naturalment il-website tagħna nfakkarkom dejjem illi għandkom issegwu www.ebiz.com.mt ħalli tkomplu issegwu dak il-tarif li joħroġ proprju mill-programm tagħna. Rej, darbol ħra kont ġabdejt, forsi tajdilna fuq. Nomlu naqra revizjoni. L-għanet konet nitkelmu fuq entita, persona, self-employed, jishti jippublika biex najtek u jipromovi il-prodotti, servizzi u il-biznis tiegħu fuq il-website. Jiġifieri il-klijenti tagħkom, flok jiġu l-ħanut, qabel ma jiġu l-ħanut jistgħu jidħlu fuq il-website u jaraw x-prodotti għandkom. Forse jekk imbagħad nixti u mmorru għal xi ħaġa aħjar minn hekk huwa li l-klijenti tagħna flok jiġu l-ħanut jixtru wkoll mill-internet. Mela hawnhekk qed niddiskutu. Il-fażi fejn aħna ħanużaw il-web, il-website għal finijiet ta' e-marketing. Mela biex nippromovu il-kumpanija tagħna u l-prodotti li qed inbuħħu s-servizzi li qed nagħtu. U wara nistgħu immorru għal soluzzjoni ta' e-commerce. Right. Fejn il-prodotti u r-ritratti tal-prodotti li għandi ħanagħmel il-prezzijiet u tkun tista' tixtri direttament mill-ħanut elettroniku tagħna minn fuq l-internet dirett. Bħal meta tixtri. Ħa nieħdu l-ħanut id-dar. Bħal meta tixtri l-kodba minn fuq l-Amazon. Jew mill-eBay jew hekk. Dik is-soluzzjoni. Il-vantaġġ li għandek għal ħafna mit-telespettaturi qed jarawn li għandhom il-business. Il-vantaġġ huwa li jinti miftuħ 24 sija kull-jum, 7 tijen fil-ġimgħa, u għandek il-website taħdem għalik. Ekko, verismu. Fimt? So, ejjew naddottaw ruħna biex nibdew nipreparaw li jkollna mqar website. Xirt ikollok u xirt tittamel biex ikollok website. L-ewwel ħaġa li tittamel huwa illi tikkomunika ma' ISP, ma' Internet Service Provider, jew kella ma' xi ħabib tagħkom
illi tafu li kapaċi jikteb website jew jikrea website jew sib kumpanniji apposta illi jigwidawkom kiex għandkom tagħmlu. Għandkom xi diffikultà, ma tafux dal-affarijiet, ibgħatulna email u niggwidawkom ukoll aħna. Mela, biex inti tirre l-ewwel ħaġa li tagħmel trid illi tirreġistra l-isem mhux tal-kumpanija tiegħek, għax issa l-kumpanija tiegħek irreġistrajtu mal bħal ma tagħmel mal-MFSA u tirreġistra l-isem tal-kumpanija tiegħek. Trid ukoll tirreġistra dan l-isem li inti tixtri mal-internet. U tmur għand dat tip ta' ISP jew niggwidawk aħna. U inti tittażel, meta inti nafu li meta nitlu fl-Internet Explorer ikonna http://www dik huwa parti integrali mill-indirizz elettroniku tagħna. Mbagħad ovvjament irridu nagħżlu l-isem. Fil-każ tagħna kif tistgħu taraw ukoll fuq it-televiżjoni tagħkom, aħna l-isem huwa EBiz. Wara ħafna drabi nażlu l-patt. Per eżempju .com.mt, .com, .net, .info, .eu, hemm ħafna paths differenti. Ovvjament. Fil-fatt aħna tal-istazzjon .tv għandna. .tv. Favorite channel .tv. Ekku. Fil-fatt, huwa importanti forsi favorite.com kien jeżisti. Imma żiltu favorite.tv. Huwa importanti ħafna li wieħed jażel kif tistgħu tagħmlu biex taraw jekk jeżistix diġà faċli. Moru fl-Internet Explorer, tafu l-isem tal-kumpanija tagħkom, iktbuh .com jew .com u araw x'eżisti. Meta tmorru għand l-ISP jew għand il-kumpanija dawn isma' jien nixtieq li l-indirizz tagħmlu li hekk. Ovvjament jieħu ħsieb il-paperwork kollu. Tħallsu xi 50 euros għal reġistrazzjoni, għarret kull sena, un bat ovvjament tridu u koll tamlu dak li jissejjaħ. Għawnek għet nreġistraw il-domain, ġifiri għemmek choose your domain, choose an extension path, għarret, check availability, purchase the domain, un bat irridu namlu dak li jissejjaħ il-hosting. Xinu il-hosting? Il-hosting irridu. L-insibu kumpanija, sentendi, jekk aħna qegħdin ma' ISP, ma' Internet Service Provider partikolari, jaqblilna lil-hosting tal-website nagħmluha magħhom. Alright? X'inhi d-differenzi bejn registration u l-hosting? Ir-registration huwa li tirreġistra l-isem ħalli inti madwar id-dinja ikun unik dak l-isem ukoll ħadd jista' jaċċessak. U l-hosting huwa fejn l-istampi, fejn ir-ritratti, fejn il-kontenut tal-website tiegħek. Alright? Ħadd iġi ssejvjata. U dejjem jkun mad-dinja kollha? Issa, meta tkun iġi ssejvjata, tiġi ssejvjata, tiġi hostjata għand ta' ISP normalment. U l-ISP peress li jkun imqabbad mad-dinja kollha, kulħadd ikollu aċċess għal din il-website. Il-hosting ma tistax, bażikament, f'terminu bażiku li qed nitkellmu hawnhekk. F'business iż-żgħar ma tiħostjax il-website tiegħek fuq is-server tiegħek, ma kumpaniji kbar għandhom il-hosting hosting u server tagħhom apposta lihom. Tixtri dak li seħ web space. Tittara il-menħat qabbat li jagħmellek il-website jikkalkula l-ispazju tal-website u tixtri accordingly. Alright? Meta tgħid li l-ispazju tal-website, jiġifieri jekk se tagħmilha pereżempju b'ritratti biss, jekk se tagħmilha bil-videos, jekk se tagħmilha jinnaf. Huwa normalment tixtri jgħidlek isma' għandek pakkett so much. Tik package. Sawa? U tara kux biżejjed. Ħafna drabi jkun biżejjed sakemm tibda. Alright? U ovvjament tittara wkoll jekk inti trid tagħmel email account, tibqa' ċert li meta pereżempju għamiltu favorite channel.tv, inti żgur li għandek pereżempju Manuelet favorite channel.tv, Carl at favorite channel.tv, Ray at kulħadd ikollu. Mela hemmhekk inti jagħtuk dak li jsejħu email accounts taħt id-domain tiegħek stess. Huwa parti mill-corporate identity mbagħad tal-electronic solutions li tkun qed tagħmel. Infakar tal-ispettaturi jekk titlu fil-website www.developingwebs.net issibu notes ta' kif inti tagħmel saħansitra l-website tiegħek. U notes ukoll ta' dal-affarijiet li qed ngħidu. Tlu fiha dak il-website jam interessant immens. Ena raw naqra. Tista' timxi magħha step by step process. Tista' timxi magħha. Tista' timxi magħha. Tieħu dejha l-inqas. Hawn min ikun iħobb
biex ngħidlek jipprova. Esperimenta jgħidu jgħani prova. Għani prova. Why not? Animated websites, il-format issa, kif ħanamlu l-website propja? Kif nistgħu nagħmluha website? Nistgħu nagħmlu ritratti forma ta' GIF files. Nkun naqriżjed tekniku hawnhekk. Nista' nipprogramma bil-flash, pereżempju, issa nitkellmu x'inhi flash, nista' nagħmel JavaScript ukoll. Jiddependi għax inti tiddeċidi tgħid isma' fil-website ma rridx stampi biss imma kienha ħa nagħmel riklam nixtieq noħroġ qisu banner. Alright? U jibda qisu jagħmel ċertu movimenti biex tattira iktar. Sewa dak huwa JavaScript. Ejn naraw naqra HTML x'inhu. Li kikun għorik dat tip ta' coding huwa diffiċli ħafna li wieħed jifhem x'inhu, imma huwa l-iktar biex ngħidlek mezz ħafif ta' kif inti tikkrea website. Meta inti tagħmel ritratti kombinati ma' text, dak huwa normalment tuża tip ta' HTML editor li huwa available diġà. Hemm ħafna programmi, pereżempju anke l-front page li jiġi mal-Microsoft Office li jgħinek tikkrea website bażika inti. Sanki tikkrea minna users tafa. Dan qed naraw fuq l-iskrin, dawn għandna x'inhu meżgħa. Dan huwa dak huwa coding propju tal-HTML. Alright? Issa, jekk imorru fuq l-Adobe Dreamweaver, dan huwa programm ieħor illi tista' tużah inti ta' jixbaħ ħafna. L-Adobe Photoshop, ħafna telespettatori li qed jarawna, jużaw il-Photoshop biex jirranġaw ir-ritratti. Pakkett ieħor li jmur miegħu huwa ta' Dreamweaver. Dreamweaver huwa biex tikkrea aktar websites animati u koloriti bħalma nemmek. Fil-kas, per eżempju, ta' EBiz, jekk titlu fil-website ta' EBiz, taraw ħafna dawk il-sezzjonijiet maqsumin u dal-affarijiet, l-Adobe Dreamweaver huwa il-programm li aħna użajna biex żviluppajna il-website ta' EBiz. Mbagħad nidħlu fuq xi ħaġa vera interessanti, vera sabiħa din, li hija il-JavaScript. Il-JavaScript huma apposta biex tikkrea pereżempju banners, biex tikkrea sezzjonijiet u faċex fuq il-website fejn dawn fil-website jagħmlu movement kif tistgħu taraw hemmhekk taraw il-movement. Jiġbulek ħafna niżjed attenzjoni. Iktar kemm tagħmel minn dawn l-affarijiet, iktar ħat-trendi approach professjonali u iktar ħatkun attrajenti għat-telespettaturi li jżuru il-website elettronika tiegħek. Dak kien ukoll il-Java. What happened li ngħidu issa wasanna bażikament fl-aħħar minn statistika ta' Malta Communications Authority. Hemmhekk għandna statistika fuq e-commerce usage. Din sar statistika f'Settembru 2009. E-commerce usage. Qed ngħidu 73% jużaw l-internet biex jixtru. Da qed nitkellmu mhux business iż hawnhekk. Aħna il-business people, u rridu nkunu nafu kemm hemm nies hemm barra li jinteresshom jixtru minn fuq l-internet. Għalxiex għandna mmorru għall-e-commerce solution, Manuel, għandna mmorru għall-e-commerce solution bħala businesses, għax 73% tal-Maltin jixtru minn fuq l-internet. Sawa? Allora, importanti li nimxu mal-moda biex ngħidlek. Tiftost sorprendenti sa ċertu punt, 73%. U għandhom numru sabiħ, xi darba u oħra xtraw. Sawa? Mbagħad għandek kif jinqasmu dawn li jażlu li jixtru minn fuq l-internet, x'jixtru minn fuq l-internet, u hemmhekk għandna l-iktar perċentwali tmur għal IT electronic goods. Mbagħad għandek clothing, ovvjament l-iktar hija popolari mal-nisa femminili, għalhekk min għandu business relatat ma' ħwienet tal-ħwejjeġ u hekk u moda. Naħseb huwa wert ukoll li jitfa soluzzjoni tiegħu fuq e-commerce. Fimni, clothing hija waħda mill-punti fejn huwa diffiċli wkoll. Għax peress li hemm sizes differenti, fitting differenti, wieħed irid joqgħod attent imma tiskanta kodba u DVDs. Dik hija bażikament interessanti bħala statistika. Id-diskussjoni. Dena l-informazzjoni tistgħu ssibuha fuq il-website tal-programm EBiz.
طيب ħafna. Il-ktieb tal-ġimgħa? Bħas-soltu urrejna qabel ma niġi għall-ktieb naħseb kont taf inti għandek ħabta kif tispjega ġifieri fuq il-televiżjoni u naħseb illi erġgħet tajtna t-tieni tarġa allura biex nibnu il-website tagħna. Nispera li. It-tarġa li jmissjini issa. Tarġa li jmiss għal ħafna telespettaturi qed jarawna. U kif ngħid tagħmlu kuntatt u tibdew nerġa' ngħid. Min ħajmur għal-soluzzjoni ta' e-commerce u koll, nissuġġeri l-għan kiet xolftit fil-Malt Enterprise website. Għaxem, hemm fondi ta' jnuna biex jekk ħatmur għal e-business solutions. Ikun jista' tieħu l-fondi biex kont tista' tagħmel dan l-affarijiet. Interessanti, aħna l-ktieb tal-ġimgħa li għażilna llum huwa influencing people. L-influenza lill-poplu mhux bl-influenza tagħrif. Ġifieri kif ħafna drabi u verament huwa ktieb interessanti ġifieri. L-ewwel nett jgħidlek kif issir taf lilek innifsek, issir taf kif tikkontrolla l-emozzjonijiet tiegħek u kif dawn jistgħu jkollhom impatt fuq l-emozzjonijiet ta' madwarek u allura għandek tieħu konsiderazzjoni. Ma tistax tinfluwenza lin-nies jekk ma tkunx taf lilek innifsek. Lilek innifsek. Importanti ħafna billi biex tinfluwenza n-nies titkun taf lilek innifsek. U jkollok element ta' kif taqbad tgħid, tkun ċert minnek innifsek, tkun konfident. Ikollok self-assurance f'ħafna drabi, speċjalment min qiegħed jokkupa pożizzjonijiet fin-negozju fejn irid jieħu ma nafx kemm il-deċiżjoni, huwa importanti il-way ta' kif inti tispjega, il-way ta' kif pereżempju meta inti tispjega, il-way kif anki waqt li tispjega, qed tuża jdejk biex inti tagħmel iżjed il-punt ħalli jifhmuk aħjar. The way kif bl-edukazzjoni kollha u bil-manjeri li tuża l-metodu kif tilbes il-metodu. Fil-fatt għaw x'ismu enormi, għaw tips verament interessanti kif tiżviluppa pereżempju l-empatija, dik li ngħidu l-intelligenza emozzjonali, l-attitudni kif qed tgħid inti ġifieri, għaw verament huwa ktieb interessanti ħafna. U nirrakkomandaw fil-fatt. F'dan huma affarijiet li huwa importanti ħafna l-ewwel ħaġa wkoll hija fundamentali dil ħanejt. Hija l-ewwel ħaġa hija two in the crowd. Jekk inti għandek board meeting u għandek qegħdin 10 minn nies u ħadd titkellem inti, l-ewwel ħaġa importanti bil-karizma li tuża u bil-way kif titkellem huwa li tirbaħ il-konfidenza diġà ta' dawk li hemm hemmhekk. Once li rbaħt il-konfidenza. Kollox lest. Fil-fatt għaw eżempju ta' xi ħadd li pereżempju kien se jidher darba fuq it-television u ħass dak l-eċitamentu u x'ismu u jgħidlek kif għandek tagħmel biex tirbaħ proprju dak l-eċitament li kollu. Rej, a propositu biex nakkwistaw kopja ta' dal-ktieb telespettaturi dan. Itlu, tista' tidħlu fil-website u minn hemmhekk nistgħu anke taħdu nota tal-isem tal-ktieb u titlu Amazon. Ejja nużaw is-servizzi elettroniċi biex tkun minn hemmhekk. Tajjeb ħafna mela il-floor manager jagħmlilna sinjal li rridu nifqu għal waqfa qasira ta' pubbliċità, ibqgħu magħna x'għandna ħafna iktar suġġett interessanti għalikom.